Mala fl-istudio politiku perit Sindku ta' Siġġiewi Robert Mużumeċi. Robert Mużumeċi, għasak tal-ġeħ. Sallim lak sejbe. Xtaqt nibda bil-instaqsik fuq il-mepa, inti tikteb fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu għal-mepa, u illum f'April għadna se ċertu punt nistennu biex naraw x'riformi se jkun hemm fil-mepa. F'opinjoni tiegħek, x'inhuma riformi meħtieġa li hemm bżonn fil-mepa? Riformi kif diġa partit fil-gvern llum kellu l-opportunità jikkomunika fil-rana pal-elezzjoni tal-2008 għandhom ikunu bbażati effettivament fuq tliet binarji fuq aktar effiċjenza, aktar trasparenza u aktar enforcement fejn jirrigwardja effettivament l-iżvilupp barra l-iskema tal-iżvilupp ġifieri fil-outside development zones. Minti bħala perit ovvjament għandek ovvjament tiltaq ma' klijenti li ċertament ħafna drabi irridu jiżviluppaw. Jista' jkun li l-riformi li jsiru jkunu daqsxejn lopsided fis-sens li jiffavorixxu min jrid jiżviluppaw ma jiffavorixxux ħan semmi każ partikolari. Il-fatt li pereżempju nies f'taslima il-prokupazzjoni tagħhom mhux biex jaraw iktar żvilupp, ma li jaraw jieħdu daqsxejn ta' nifs biex ma jkunx hemm iktar żvilupp pereżempju. Taħseb li dal-bilanċ bej interessi kollha jitlaħaq. L-iżvilupp effettivament huwa suġġett tal-pjani lokali. Pjani lokali huma stabbiliti skont il-pjan ta' struttura li l-pjan ta' struttura lura jema nixxi mill-liġi u l-pjani lokali huma suġġetti għal konsultazzjoni pubblika. Ġifieri meta l-pjani lokali kienu qegħdin jissawru, il-pubbliku kien ikkonsultat. Ġifieri ma narax li hemm vacuum bejn il-pjan lokali u l-aspettattivi tan-nies. Naturalment il-pjan lokali jrid jilqa' għall-aspettattivi tan-nies fuq. Ċertament kien hemm il-kontroversja tal-Odizez li żoni ta' żvilupp barra li saħħu jekk m'isser żball xi sena u nofsilu kolleġinijek qed nagħmel żball fid-data. Kienu ta' kontroversja kbira. Għaliex, preċiżament il-pjan ta' struttura kien iż-żoni fit-tnejnu design kienu konduċenti għal temporary provision scheme, tiġifieri għal żoni li kienu temporanji. Ġifieri l-ħsieb dakinhar fit-tnejnu design kien diġà strada tal-li mod li xi darba dawn iridu jgħalqu taqbel mal-mod kif saru permanenti. Taqbel mod kif saru. Looking back, naħseb illi forsi wieħed setgħu saru aħjar bl-involviment aktar tan-nies, forsi l-lum kienu ħafna. Ma tistemmi li kellu bżonn ikun hemm konsultazzjoni f'dak il-każ ma tantx kien hemm konsultazzjoni f'dak. Jiena naħseb illi l-proċess la darba l-proċess il-gvern intaġieda li jseħħ, jiena naħseb illi kellu jkun hemm aktar konsultazzjoni pubblika f'dak ir-rigward. Robert Mużumeċi mhuwiex biss Sindku ta' Siġġiewi, mhuwiex biss perit, kif ukoll huwa politiku kandidat li kien nifsek fil-elezzjoni ġenerali wkoll u xi kultant tesprimi lilek innifsek mod daqsxejn autokritiku. Iva. X'inhu ma l-affarijiet li fil-parti nazzjonalista li inti timmilita lilek innifsa fih tara li huma li jdejquk ħa nitkellmu hekk? Jiena nemmen fil-Partit Nazzjonalista għaliex nemmen fil-prinċipji li jannunċja dan il-partit. Naturalment minn żmien għal żmien ikun hemm materji fejn jien ukoll kif qed tajt ben tajjeb int noffri l-autokritika tiegħi. Jiġi apprezzat jew ma jiġix apprezzat? Jiena nemmen li jiġi apprezzat. Naturalment ma jkollokx il-riżultanzi mill-ewwel u ħadd ma jiġi jgħidlek isma' jew ixempillek jgħid isma' jiena naqbel miegħek, però nosserva li jkun hemm drabi fejn dak li nipprofessa ħafna drabi eventwalment jiġi attwat. Ma jekk inħarsu lejn issa mod konkret l-affarijiet li dejquk, issa nerġa' nagħmel kważi ripetizzjoni tal-minlor mistoqsija, x'inhu ma l-affarijiet li qed idejquk illum fil-gvern stroke Partit Nazzjonalista? Kien ħarsu lura jiena kont kritiku ħafna tal-partit meta il-kampanja tiegħu kienet proġettata fuq
b'doza qawwija ta' attakk fil-konfront tal-Labour Party. Jina tkellimt pubblikament dwar dan, jina derli illi l-Partit Nazzjonalista m'għandux jibbaża l-kampanja tiegħu fuq attakk fuq il-Partit Laburista m'għandu jipprofessa proprju fuq dak li jagħmel. Ħina nemmen illi dak li jagħmilna qabel l-2008 kellu biżejjed impetu biex ndirbu l-elezzjoni. Fil-fatt meta ġara, dak li ġara fil-kampanja. Il-kampanja kienet pjuttost waħda kostruttiva. Ma ċertament, nittubita jekk sowa fil-Partit Laburista, sowa fil-Partit Nazzjonalista, se jkun hemm kampanji li ma jkunux dominati minn l-attakk reċiproku jiġifieri. Jiena ma setax nitkellem għall-Partit Laburista, però jekk tinħares lura għall-kampanja tal-2008, paragonata mal-lokus standi li kellu l-partit fis-snin ta' qabel, naħseb il-partit l-kampanja kienet waħda kostruttiva illi ċċentrat aktar fuq tragwardju pożittiv. Ejna dwar. U inti kuntent il-mod kif qed isiru palissa l-affarijiet sewwa fuq Net Television l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, sewwa fil-gazzetti tal-Partit Nazzjonalista, sewwa mod amministrattiv, kollox mixi fuq ir-Rubini hemmhekk? Kollox mixi fuq ir-Rubini għal ħares. Nasal biex nagħmel statement bħal dan. Jrid ngħid li għandi relazzjoni tajba ħafna llum mal-amministrazzjoni tal-partit. B'differenza minn qabel. Illum nħossni aktar komdu. Għalfejn da? Għalix nemmen li Paolo Borgio Olivier huwa persuna illi minkejja forsi għadu il-personalità tiegħu għadha maħarġitx. Borgio Olivier huwa persuna li nafu ben tajjeb, huwa persuna li huwa apert ħafna, mhuwiex il-persuna konservattiva illi ħafna jipproġettaw ħlew. U naħseb illi Paolo Borgio Olivier kien l-għażla ottima ideali fiċ-ċirkustanzi meta għandi kellek il-f'dinja li tissurtijaw li. F'dinja li tinbidel, f'soċjetà li tinbidel li tissir iktar liberali jew forsi qed tinbidel mod differenti minn kienu jbidlu s-soċjetajiet qabel. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed insink b'dan l-affarijiet jew għadu partit li għadu jaċċetta daw tibdiliet bis-sulluzzu. Irrid ma jrix il-Partit Nazzjonalista irrid jara fil-realtajiet tal-lum. Ġifier irridu nibdew biex wieħed irid jipprovoka distinzjoni netta bejn dak li huwa dritt ċivili u drittijiet. Ħankun iktar dirett. Meta nitkellmu fuq pereżempju dritt ċivili jeżisti f'kull pajjiż qisu xi dritt huwa da, id-divorzju f'dal pajjiż kważi mhuwiex diskuss fuq l-ebda livell politiku. Jekk id-divorzju huwa dritt ċivili. Allura, ma qasla qasbis għandu jkun hemm diskussjoni. Fuq drittijiet ċivili wieħed m'għandux qasbis għandu wieħed. Ma laqqas hemm diskussjoni, ġifieri il-problema hi li laqqas hemm diskussjoni. Ħalli ġifier mistoqsija tiegħek, jekk id-divorzju huwa dritt ċivili, allura mhuwiex suġġett għad-diskussjoni, dritt ċivili għandhom ikunu parti mit-tessut tal- Kif tispjega l-fatt tal-leġiżlazzjoni tagħha. Kif tispjega l-fatt li minkejja dak kollu jiġifieri hemm biża' kbira li nresqu di fuq l-aġenda politika lokali. Għaliex nifhem illi qed hemm numru ta' politiċi li għadhom marfux dan ir-raċinell li jiena għall-inqas naraf bħala razzjonalità politika illi jiena għall-inqas ngħid li jgħinna minn fiha. L-elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew, inti li tiltaq ma' nies ikollok kuntatt ma' nies. X'qed tisma' mingħand in-nies dwar dawn l-elezzjonijiet? Se jiġri, x'taħseb li se jiġri f'dawn l-elezzjonijiet? M'għandix dubju li ħajkun hemm element qawwi ta' protesta li jridu jwasslu messaġġ il-Gvern. Jiġri dinja realtà li għaxin hija diġà 5 snin ilu fil-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, realtà li ngħixuha kull sena fl-elezzjoni tal-Konsilli Lokali, issa naturalment previsti wkoll kambjamenti fil-tenut tat-term tal-Konsilli Lokali u allura forsi ma narawx kull sena, imma in-nazzjonalist li tradizzjonalment jivvota l-Partit Nazzjonalista li għandu xi jgħid mal-partit jew irid juri jiżvela il- Jista' jkun għax hemm nies li m'għandhom xejn jgħidu mal-partit ma jgħidu jgħaddu messaġġ xorta waħda. Iva, m'għandix dubju. Taħseb li l-Gvern Nazzjonalista l-Prim Ministru se jisma' jekk ikun hemm vot ta' protesta? Il-Prim Ministru m'għandix dubju illi huwa fl-interess tiegħu illi iżomm il-partit tiegħu fil-Gvern. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar kull kap ta' partit, inkluż il-Prim Ministru, inkluż il-kap tal-Partit Laburista, l-għandna ħari tagħhom huwa illi iwaslu lill-partit tagħhom fil-Gvern.
Ġifieri, lill-partit li l-Prim Ministru jisma', il-Prim Ministru jrid jorjenta ruħu għall-aspettattivi tan-nies. Dik hija l-formula biex wieħed jibgħat il-ħsieb. Taħseb li se jisma' jew le? Jiena m'għandix dubju li dal Prim Ministru jorjenta jorjenta d-deċiżjoni tiegħu dejjem skont iċ-ċirkustanzi kif jaqbel il-partit u kif jaqbel il-pajjiż. Robert Mużaxi, Dranka Sekretarju Reporter.